Inter 2, Juventus 1. Issa nista' ngħid li rkuprajt mix-xokk tal-gowl li ġibna fl-aħħar minuta grazzi għal Sanchez imma fimni. Huwa ta' sodisfazzjon kbir li tara li t-tim tiegħek jirbaħ tazz oħra il għaliex kif jgħidu Taljani vincere aiuta vincere u żgur mhux forsi li ħanejdu hekk I'll take it. Dik hija l-kelma eżatt li rrid ngħid. I'll take the win, anke forsi fl-aħħar mill-aħħar kienet logħba ta' droli forsi anke kellha tispiċċa fuq lotti tal-penalties fil-fatt ukoll well played lil Juventus li baqgħu iżommu sal-aħħar ma ovvjament ir-riżultatu dak li hu l-Inter grazzi għal Alexis Sanchez li skurja bl-aħħar ballun tal-logħba irbaħna is-7 Superkoppa fl-istorja tagħna, ilħaqna lil dawk issa wkoll u rbaħna t-tieni unur tal-era Suning u l-ewwel unur staġjonali. Jiġifieri all in all. Iva, għandna l-fejn kunu kuntenti, għandna l-fejn kunu sodisfatti, nista' nimmaġina x'kien hemm llum ġol Inter Club mal-gowl ta' Sanchez fejn nista' nimmaġina li l-klabb kien burdell. Jiġifieri, għax nafu koll li forsi huma iżjed minni iħossu il-logħba kontra l-Juventus imma u x'inhu din kienet final u din kellha tittieħed. Bħala logħba naħseb iktar fl-ewwel taqsima kienet movimentata meta toqgħod tara l-azzjonijiet fit-tieni ħaf ma tantx ikkonkludejna. U mbagħad ovvjament bdiet diħla lejja u fil-ħin barrani isni bdejt narhom rridu jmorru għal-penalties fil-fatt anki jien ukoll bdejt ngħid mela min hemm li jistgħat il-penalties. Çalhanoğlu, Di Marco, Sanchez. Insomma, forsi xi kummenti fuq li nixtieq ngħaddi huma Martinez il-penalty tal-wieħed b'wieħed tefgħu tajjeb ħafna. Għalkemm forsi ma ġobniex il-mod kif irreaġixxa meta nqala. Imma sa ċertu punt imna għax ma rridux ninsew li nhar il-ħadd għandna logħba oħra jibsa mal-Atalanta. Ejja nżommuha f'rasna. Jiġifieri kellna penalty għax jiena lija dak il-fawl ta' Chiellini fuq Barella naħseb li kienu obstruction tal-difensur Taljan. Jiġifieri fil-fema tiegħi naħseb li dak kien penalty ma nafx għalfejn ma taħx ir-referi imma insomma dik issa drajnija. Pero musta qed nibki fuq il-penalty, ormai l-Italja nafu kif inhi l-affari. Jiġifieri, imbagħad dak il-penalty ta' Dzeko fuq dax il-jum ma setax ma taħx kien evidenti l-fawl. Dzeko li fil-ferma tiegħi wkoll taqta' l-penalty ma kellux xi logħba waw illum. Jiġifieri stennejt naqra iżjed minnu. Mill-bqija ifimni ma tantx hemm xi tajtux. Grazzi ragazzi, tajtuna tazza oħra, tazza li nejfin dej konti ridna, għalkemm jien forsi ma tantx qed nitkellem fuq imma bħalma dejjem ngħid mis-Super Cup il fuq huma kollu nuri li jridu jittieħdu huma kollu nuri importanti. Rimarka żgħira wkoll illi xtaqt ngħaddi kienet fuq il-gowl tal-Juventus McKennie, illi naħseb devra seta ukoll oppona naqriżiet lill-Amerikan fl-azzjoni tal-gowl. Imma naħseb illi għalissa dak huma l-kummenti jessaċ li għandi xi ngħid fuq il-logħba. Issa ovvjament ħarsitna titmu fuq il-partita importantissima li għandna l-ħadd filgħaxija mal-Atalanta. Għaliex issa għandna ħolma oħra li rridu naħdmu għalija li hija l-ħolma tat-tieni stilla. Qed nara dak il-kumment ta' Ronald f'sadni hawnhekk jekk daħalx il-Bonucci fil-fatt Allegri ħalla l-Bonucci ġustament tal-penalties. Ejja ħankomplu nirbħu, importanti Ronald li nkomplu nirbħu. Għandna ħolma li jisimha t-tieni stilla u li rrid li nġiba. U biex ukoll l-ewwel qed inkomplu nżommu s-supremazija fl-Italja u s-supremazija ġo Beltna Milano. U naħseb li l-messaġġ issa imur lil dawk li min jaf kemm
illum talbu li sħabhom iwaqfuna llum u ma rnexxilhomx. Missa ma dawk nkomplu nitkellmu fil-kampjonat. Jiġifieri, fadal il-lobiet, fadal il-konfronti, għat irridu niltaqgħu magħhom dal-waqt fis-6 ta' frar, jiġifieri ma dawk se nilqu nitkellmu. Għalissa huwa l-mument li nifirħu għal dan l-unur li ħadna, iżda inkomplu nħarsu l-qudiem biex inwettqu il-ħolma tinstilla. Kumment uħor li bih nixtieq nagħlaq huwa l-kumment li jgħid darba kien qal Roberto Scarpini, direttur tal-Inter Channel, vincere aiuta vincere. U naħseb illi billum il-possibilità li forsi niftħu ċiklu hemm qiegħda. Jina lissa ser naqaf hawnhekk, infakkarkom illi għada fid-9 jirritorna l-programm l-intervista fejn ser nitkellmu fuq futbol Ingliż din id-darba bil-lobit Manchester City, Chelsea u Tottenham Arsenal. Dan il-video hekk il-ħaqtħu minn issa se jkun dal-waqt fuq YouTube. Komplu segwu l-kontenut li qed noħorġulkom fuq il-kamra sportiva illi jtajb il-kulħadd, speċjalment lil ħuti l-Interisti Maltin. Forza Inter u grazzi lill plejers tagħna ta' dan l-unur illi tawna matul dan il-lejl. Ciao!